Min ġimgħa l-oħra fil-media qed ikompli ġie espost l-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista. Din il-ġimgħa Fil-Mira kien hemm Pierre Portelli, il-Kap Eżekuttiv ta' media.link. Il-gazetta Kullħadd komplet tizvela aktar stejjer mill-istamperija, stejjer li jingħaqdu ma' dawk li żvela One News din il-ġimgħa. Pierre Portelli mhux biss kien fil-mira ta' kritika kbira minħabba li neħħa Santa Monica biex daħħal id-drama tal-kumpanija tiegħu fattigi, iżda kien ikkritikat ukoll minħabba Net FM. Fil-waqt li l-bidla minn Radio 101 għall-isem il-ġdid se tġib xi ftit reazzjonijiet minn uħud nostalġiċi fil-Partit Nazzjonalista, l-ikbar kritika kienet ġejja mill-ġodda. Għax ikkritikawh bil-bosta kif din il-libsa ġdida ta' Net FM mill-libsa ġdida xejn, għax ħafna mill-materjal viżiv jinstab fit-tfittxija sempliċi fuq l-internet. Tant fid-dar ċentrali huma rrabjati għal Pierre Portelli li kien hemm inħarġlu l-iskript ta' fattigi. Pierre Portelli li qal li martu qed tagħmillu kollox bi pjaċir għall-Partit Nazzjonalista anke printaw qed jieħu ħsieb li jagħmel mix-xogħol. Kien b'dan il-mod li l-iskript ta' fattigi spiċċant il-gazetta Kullħadd u persuni oħra bid-dettalji kollha tal-ewwel żewġ episodji. Interessanti kif fuq l-iskript joħroġ ċar kif dan il-proġett hu mill-bidu sal-aħħar ta' Pierre Portelli għax hemm miktub li kienet idea tiegħu. Bekk Santa Monica nqala mhux biss biex daħħal proġett li tipproduċi martu, iżda proġett li xtaqu. Mhux biex jipprintja biss qed juża r-riżorsi tal-Partit Nazzjonalista, iżda anke biex jiffilmja se juża maħżen li l-Partit Nazzjonalista għandu f'Santa Luċija, naturalment bla ħlas. Il-gazetta Kullħadd komplet tizvela kif fost dawk li fl-aħħar jiem ħabtu l-bib ta' Pierre Portelli biex jgħidulu li mhux jimxi b'mod ġust, kien hemm xi ġurnalisti ta' Net Television. Dan wara li saru jafu li bżewġ programmi ġodda fuq ir-radju u wieħed ġdid fuq it-television, Stephanie Kirkop qed tieħu madwar 30,000 euro fis-sena. Is-sorsi tagħna fissru kif dan u iktar minn dak li qlaw il-ġurnalisti li jaħdmu qatih fil-Kamra tal-Aħbarijiet u li huma l-qalb tal-istazzjon. Bekk ma ħadux pjaċir u jilmentaw fil-miftuħ kif huma għandhom ftit iktar minn 20,000 euro u jridu jerqu l-għaraq ta' ġbinhom biex itellgħu ftit paga bl-overtime jekk hemm il-darba jitħallsu btiegħu. Dan kollu seħħ f'perjodu fejn fl-istamperija kien hemm min ingħata istruzzjoni biex imur isarraf x'ċekkijiet la darba jkun indikat li għamel dan, għax inkella kien hemm ir-riskju li dan ma jissarrafx.